Il-ħamis fil-għaxija l-awtoritajiet tas-saħħa konfermaw każ ta' Mpox f'raġel Malti li kien imsiefer barra l-pajjiż. TVM News jinsab infurmat li raġel ma kienx f'pajjiż fl-Afrika fejn il-varjant tal-Mpox huwa endemiku b'sintomi aktar qawwijin. Fi stqarrija l-Ministeru għas-Saħħa spjega li l-każ li kien trażmess sesswalment jinvolvi raġel li bħalissa jinsab klinikament stabbli u ma kienx hemm il-ħtieġa li jiġi rikoverat fl-Isptar Mater Dei. Ir-raġel ġie iżolat f'daru fejn se jqatta' madwar 21 jum mindu bdewlu s-sintomi. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaħdmu biex jidentifikaw il-kuntatti li kellu sabiex jiġi evitat li l-virus ikompli jinfirex. Dan il-kas li għanna bħalissa, aħna għamilna il-test għall-Mpox u għemmek ħareġ pozittiv, pero rridu namlu iktar testijiet biex nkunu nafu jekk huwiex il-Clade 1 li qiegħda tinfirex bħalissa f'ċertu pajjiżi fl-Afrika li hemm iktar concern dwara u anka għalhekk l-Aqda Dinjija tas-Saħħa iddikjarat il-Public Health Emergency of International Concern jew inkella jekk huwiex il-Clade 2 li dan huwa tip ta' monkeypox li baqa' jinfirex f'diversi pajjiżi. Sentejn ilu f'Malta kien hawn 33 każ ta' Mpox li ma kinux klinikament gravi. Il-Professur Gauci spjegat kif il-virus tal-Mpox huwa kompletament differenti minn dak tal-COVID anke fil-mod ta' kif jinxteret minn persuna għall-oħra. L-informazzjoni li għandna sa' issa huwa li din tittieħed permezz ta' very close contact ma' persuni speċjalment sesswalment jew inkella fil-household tal-persuna għaliex hu jkollu close contact mal-persuni. Fil-kas tal-COVID kien situazzjoni li kienet differenti li kienet qiegħda tittieħed respiratorja, jiġifieri jekk intu tkun qiegħed bil-qiegħda fejn xi ħadd hemmhekk għandek ċans tittieħed fil-COVID. Dan mhuwiex il-każ s'issa milli qegħdin naraw mill-Mpox. Għaldaqstant qed ikun rakkomandat li jsir sess sikuru bi protezzjoni u prattiċi tajba ta' iġene inkluż ħasil regolari tal-idejn bis-sapun u l-ilma. Il-Professur Gauci qalet li huwa rakkomandat li t-tilqim kontra l-Mpox jingħata lil gruppi speċifiċi ta' nies. Din it-tilqima mhijiex indikata biex tagħti lill-popolazzjoni kollha, hija indikata biss għal persuni li huma friski għolin u dawn in-nies aħna qegħdin nikkomunikaw magħhom ukoll. L-awtoritajiet tas-saħħa qed jappellaw biex kull min iħoss sintomi jew ġie f'kuntatt ma' xi ħadd li għandu l-Mpox biex ifittex parir mediku minnu fih. Is-sintomi jinkludu deni u ġieħ ta' ras u ġieħ fil-ġogi u muskoli u jiġi żviluppat ukoll raxx li xi drabi jkun bħal bżiżaq fil-ġilda.